Il-Prim Ministru Robert Abela issokta bin-narrattiva qarrieqa u fażulla biex ibellaħħa u jimmiżinforma lill-partitarji Laburisti dwar il-każ tal-membru parlamentari Ewropew Daniel Attard. Dan kif fl-aħħar jiem il-Pulizija Belġana talbet biex Attard titneħħielu l-immunità parlamentari wara li f'ammissjoni tiegħu stess kien mar f'boks tal-kumpanija Ċiniża Huawei jara partita futbol fil-ground tal-Anderlecht. U għadil l-istess logħba, il-membru parlamentari Laburista tkellem dwar l-istess kumpanija u sansitra arranġa laqa dwar is-suġġett li ma laqa dejjem f'ammissjoni tal-istess Attard twettqet ġimagħtejn wara fi Strasburgu. Li Daniel Attard waqt l-attività politika fil-Mosta poġġewh propju fuq quddiem biex preċiżament jidher f'diversi shots tul ix-xandira diretta. Bil-Prim Ministru Robert Abela jgħid li se jkun qiegħed joħroġ u għalih waqt li implika b'mod mill-aktar qarrieqi li qed jiġi attakkat mill-Partit Nazzjonalista. Dew attakki ieħor fuq xi ħadd li qiegħed hawnhekk magħna. Meta jafu li m'għandhom ebda bażi fuq Daniel Attard li nsellimlu grazzi Daniel u nerġa' ngħidlek għandek l-appozz sħiħ tagħna. U fil-waqt li skont Abela u attakk imma ma hija xejn ħlief investigazzjoni mill-awtoritajiet Belġani brabta mal-legat aġir korrott illi fih hemm involuti diversi membri parlamentari Ewropej oħrajn, l-unika attakk ċert li għaddej bħalissa huwa propju minn ħdan iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Dan hekk kif fl-aħħar sigħat il-fer estremista Laburista qed titlob lill-Ministru Imbonnici biex jirriżenja wara il-kuntratt li ngħata lil Mark Camilleri. Robert Abela ma jlissinx kelma li jikelma biex jiddefendi lill-Ministru Bonnici. L-istess għall-avukat Francesca Zarp illi għal darb'oħra kienet preżenti waqt l-attività politika tal-Labor fl-istess ġimgħa illi qalat ċamata mill-istess blogger Neville Gaffa fejn tax jifhem illi l-Laburisti ma jridux minflok saħaq illi fost oħrajn il-backbencher Alex Muscat huwa l-vera kandidat illi jridu. U għaffatt illi kien Robert Abela illi qaċċat lil Muscat minn segretarju parlamentari u xeħtu l-barra mill-kabinett. Sorsi illi kienu qrib id-direzzjoni ta' din l-attività u li tkellmu ma' Net News saħħu illi mhux b'kombinazzjoni illi tul ix-xandira diretta Alex Muscat inqabad kemm il-darba f'dak li jissejjaħ close-up fil-waqt illi lil Zarp għal din l-okkażjoni ma ngħatat ebda prominenza. Bil-ġlied intern fih dan il-Labor jibqa' għaddej bl-istalletti fil-kuriduri taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista ilhom jinfdu għal dawn l-aħħar 11-il xahar. U propju kif saħaq il-Ministru Chris Bonnet tul din l-attività dan għadu bis-silbidu. U kif jgħidilna Freddy Portelli il-kbir. Francesco Catania, għal News.